is-sitt ħadd tal-Għid. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. X'ħin daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dan mar jilqaw u ntefa' f'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu: Qum, jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa lil kull min għandu l-biża tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun minn liema poplu jkun. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh. Dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut, li kienu emnu, staġbu kif Alla sawwab id-don tal-Ispirtu Santu fuq il-pagani wkoll, għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsna u jfaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal: Jista' xi ħadd jiġħad l-ilma tal-Mamudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispirtu Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll? U ordna li jitgħamdu fl-isem ta' Kristu. Imbagħad huma talbuh jibqa' għal ftit jiem magħhom. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-Mulej wera l-ġustizzja tiegħu lil-ġnus. Għannu lil-Mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa il-lemnija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu. Il-Mulej wera l-ġustizzja tiegħu lil-ġnus. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-Mulej wera l-ġustizzja tiegħu lil-ġnus. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-Mulej fl-art kollha. Infexxu flena, ifirħu u għannu. Il-Mulej wera il-ġustizzja tiegħu lil-ġnus. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lill-Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lill-Alla, għax Alla u mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-ibnu l-waħdini fid-dinja biex nejxu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabna hu u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, jgħid il-Mulej, u missier iħobbu, u aħna niġu u nagħmlu għandu. Halleluja, halleluja.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabti, kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabtu." Qattilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom, ma nsejħilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri, jiena qarrafturkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. U l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek, Kristu.